Bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena twildu 69 tarbija. Fil-fatt skont informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon, l-aktar li twildu trabi kien fis-26, 27 u 28 ta' Diċembru baxarti trabi twildu kuljum f'dawn it-tliet ijiem. Imbagħad isegwu 29 u 30 ta' Diċembru meta twildu 9 trabi f'dawn iż-żewġ dati rispettivi. Kien fil-miliet u fl-aħħar tas-sena li twildu 7 trabi fejn fil-miliet twildu 4 tibniet u 3 subien. L-ewwel ġurnata tas-sena l-ġdida imbagħad tirat it-twelid ta' 7 titrabi, 3 tibniet bi 2 minnhom ikunu tewmin u 4 subien. Dawn tal-aħħar huma l-ewwel trabi Maltin li jagħmlu parti mill-ġenerazzjoni ġdida dik imsejħa bħala ġenerazzjoni bita li mistennija tibqa' għaddejja sal-2039. Din il-ġenerazzjoni tissegwi ġenerazzjoni Alfa li bdiet fl-2010 u ntemmet mat-tokki tas-sena ġdida.